Il-proġett ta' restawr tal-faċċata tal-Konkatedral ta' San Juan fil-Belt Valletta wasal fl-aħħar fażijiet tiegħu bi ħsieb li jkun lest taċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena u l-Valletta 2018. Fost atmosfera tal-miliet u turisti jammiraw l-istorja tal-belt, jispikka x-xogħol ta' restawr estensiv li sar fuq il-faċċata tal-Konkatedral ta' San Juan li tul is-snin saru lu bosta interventi ta' restawr. Il-nefqa għar-restawr li swit aktar minn €9 miljun inħarġet nofs bin nofs mill-Gvern u mill-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Juan li ilha snin għaddejja bi proġetti ta' restawr fuq din il-binja majestuża. Il-perit inkarigata mill-proġett Gian Frendo qalet li l-proġett bħal dan iġib miegħu bosta sfidi għax huwa esposta għal ħafna elementi naturali u l-ġebla hija waħda antika ħafna. Il-faċċata kollha, speċjalment il-parti ċentrali, kienet karatterizzata minn diversi dbajja. Kien hemm lewn iswed vertikali mal-faċċati minn fejn iċċarċar l-ilma minn fuq għal-isfel li kien kawżat minn deteriorazzjoni bioloġika. Kien hemm ukoll ħmieġ u bejtiet tal-ħamiem, xi tikħil, żeba. Spjegat li f'intervent ta' restawr ieħor li sar fid-disajnijiet inbidlu xi ġebel li llum iżjed minn 20 sena wara għadhom ma ħadux il-kulur tal-bqija tal-faċċata. Qalet li fost miżuri oħra ta' preservazzjoni, il-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Juan ħadbet bil-filosofija li fejn hu possibbli jinżamm il-ġebel kollu oriġinali u jiġi rrestawrat minflok jinbidel. Il-loġistika ta' dan il-proġett kienet uġieħ ta' rasal minn mexxa dan il-proġett b'mod partikolari l-istrutturi tal-ħadit li tpoġġew mal-faċċata biex seta' jsir ir-restawr. Dawn l-istrutturi ntramaw b'tali mod li ma tmiss mal-ebda parti tal-faċċata sabiex ma tkunx deterrent tal-ġebel li jista' jkun fraġli. Il-kampnari tal-faċċata li kienu fi stat ta' telqa kbira ġabu magħhom sfidi kbar għar-restawraturi fejn kellu jsir xogħol fuq il-ġebel u fuq l-idejn tal-arloġġ li hemm fuq il-kampnar tax-xelluk. Intant waqt li x-xogħol fuq dan il-proġett wasal fi tmiemu, il-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr għaddejjin b'ħafna xogħol ieħor madwar Malta sabiex jiġi ppreservat u rrestawrat bini u fortifikazzjonijiet li kienu strumentali biex titnaqqax l-istorja ta' pajjiżna fosthom Palazzo Castellania, il-Floriana Lines u l-Bastun tal-Vittorja.